Wara li attakka lil Partit Laburista u l-Gvern meta ħabbru li se jappellaw mid-deċiżjoni tal-qorti dwar is-siġijiet, il-Partit Nazzjonalista ressa appell fl-istess kawża. Meta ħarġet is-sentenza tal-qorti f'Mejju li għadda, il-partijiet kellhom 20 jum biex jappellawha. F'dak l-istadju appellaw biss il-Partit Laburista u l-Gvern. Iżda meta l-Partit Nazzjonalista rċieva l-appell ippreżentat f'din il-kawża, infetħet opportunità oħra biex huma wkoll iresqu appell. U minkejja d-diskors kollu kontra l-appell tal-Partit Laburista li skont huma sar għax irid itawwal iż-żmien, huma wkoll appellaw mis-sentenza. Appell li tkellimna miegħu mal-avukat Robert Abela, wieħed mill-avukati li qed jirrappreżentaw lill-Partit Laburista. Fil-fatt sar l-appell għal dik il-parti li tirreferi dwar iċ-ċaħda tal-qorti ta' parti mit-talbiet li kienu tresqu fil-kawża inkwantu jirrigwardjaw lill-deputat Frederick Azzopardi. L-ilment prinċipali jirreferi dwar hekk. L-appell kien ippreżentat mill-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Olivier u qed jidhru fih f'isem il-Partit Nazzjonalista il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, is-Segretarju Ġenerali Rosette Take, il-President tal-Eżekuttiv Fenfenek u d-deputati Claudette Buttigieg u Frederick Azzopardi. Abela spjega li fl-appell hemm żewġ dati ta' sentenzi differenti. L-ewwel id-data ta' 26 ta' Mejju u fit-talba id-data tal-5 ta' Frar 2015. Għaliex fil-li qed jgħid li qed jappella mis-sentenza li ngħatat fis-26 ta' Mejju li għadda. Però mbagħad fil-talba u hija talba fl-appell li tot. Qal li qed jappella mis-sentenza mill-ewwel sentenza li ngħatat fi Frar tal-2015. Illi dik is-sentenza kif nafu diġà ġiet deċiża b'mod definittiv mill-Qorti Kostituzzjonali fejn tat raġun lill-Gvern lill-Partit Laburista u ħassret is-sentenza tal-ewwel qorti. B'mod stramp il-Partit Nazzjonalista qed jgħid qed jappella minn dik is-sentenza. F'partijiet qed jgħid qed jappella mis-sentenza li ngħatat fl-2016, f'partijiet qed jgħid li qed jappella mis-sentenza tal-2015, u allura anke ngħid ukoll hemm ċertu element ta' kontradittorjetà biex ma ngħidx konfużjoni wkoll fir-rikors tal-appell tal-Partit Nazzjonalista. Fuq kollox l-avukat Robert Abela innota l-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista li wara li attakka lil Partit Laburista u l-Gvern għax appella mis-sentenza, appella hu stess. L-ewwel reazzjoni tiegħi kienet li ma stajtx nemmen dak li qed naqra. Għaliex mhux għax ma kellhomx dritt li jappellaw, imma meta inti kellek tant dikjarazzjonijiet fil-pubbliku kontra l-eżerċizzju ta' dritt tal-appell min naħa tal-Gvern u naħa tal-Partit Laburista, kif inti stess f'perjodu ta' ftit ġranet tinsa dak li tkun għadek kif għadt jew tiskarta dak li tkun għadek kif għadt u tagħmel inti l-istess ħaġa li tant tkun ressaqt kritika dwarha. Ġifieri fuq il-kwistjoni ta' mill-aspett politiku, sens għall-parti legali, mill-aspett politiku, il-kwistjoni tal-inkonsistenza politika hija qawwija f'dan il-każ. B'reazzjoni fi stqarrija l-Partit Laburista nnota li ma' kuljum li jgħaddi l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qed ikompli jesponi double standards tiegħu u qed jikser kliemu stess. Il-Partit Laburista temm jgħid li ma' kuljum li jgħaddi in-nies qed jaraw oppożizzjoni tal-management by crisis u għalhekk ħadd mu qed jieħu lill-Partit Nazzjonalista bis-serjetà.